Il-gvern ta' Roberta Bela ma jidirx li għandu f'moħħu jirranġa s-serq li hemm fil-kontijiet tad-dawl li suppost raħis tagħhom kien lajta ewlenija tal-Partit Laburista qabel ma rebaħ il-gvern fl-2013. Iżda minkejja li l-Awditur Ġenerali mistenni jindika li taħt Gvern Laburista il-poplu nsteraq 50 miljun euro mill-kontijiet tad-dawl, il-Kabinett sissa għadu mhux informat meta se jibda jindirizza din is-sitwazzjoni. Għalkemm ir-rapport tal-Awditur Ġenerali s'issa għadu ma nħareġ, il-Gvern Laburista ilu jaf dan is-serq mill-anqas minn Ottubru tal-2018, meta l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien iddikjara fuq ix-xandir tal-Istat li kellu jindirizza dawk li kien sejjaħ bħala anomaliji matul is-sena ta' wara. Ta' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom. U għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Iżda minn dik id-dikjarazzjoni għaddew 3 snin u l-Ministri fil-Kabinett ta' Roberta Bela jidhru li m'għandhomx idea meta l-Gvern se jkun qed iwaqqaf dan is-serq. Fosthom il-Ministru Rodrigue Galdes li mistoqsi dwar dan minn Net News u insista biss li l-kontijiet illum raħsu. U dan għal kontrarju ta' dak li qed iħossu eluf ta' Maltin u Għawċin li għadhom qed jinsterqu sal-lum. Kif tqabbel inti kont ta' żmien Gonzi PN mal-kontijiet tal-lum tara li hemm roħs tad-dawl u anke roħs tal-kontijiet tal-ilma. Iżda mistoqsi mill-ġdid meta il-Gvern se jkun qed jieħu ħsieb dan is-serq, il-Ministru wieġeb hekk. Meta ħadd tieħdu ħsiebha? Sfortunatament inti tixtieq li ntik risposta li tkun differenti milli nixtieq. L-istess kantalina tenniet tal-Ministru Giulia Farrugia li wkoll qalet li l-kontijiet raħsu għalkemm baqgħet ma weġbitx meta l-Gvern ta' Roberta Bela li wkoll tifforma parti minnu se jkun qed jindirizza dan is-serq. Malta għandha fost l-irħas kontijiet tal-enerġija meta mqabbla mal-kumplament tal-Unjoni Ewropea. U l-Membru Parlamentari Ewropew Elisa Ġus Saliba jidher li m'għandux idea tal-problemi li qed jiffaċċjaw il-Maltin u l-Għawċin bis-serq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Tantu hekk li qal li s-serq u dak li l-eks Prim Ministru Muscat kien sejjaħ bħala anomalija jinsabu biss f'moħħ il-Partit Nazzjonalista. L-anomalija hija f'moħħ il-Partit Nazzjonalista. Dan minkejja li sissa eluf ta' Maltin u Għawċin esprimew interess fil-kawża tal-Partit Nazzjonalista biex jintraddu lura il-50 miljun euro li nsterqu sissa mill-kontijiet tad-dawl. Dan wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li gvern ġdid immexxi minnu se jkun qed jara li la darba l-gvern ta' Roberta Bela ma jidirx li se jagħmel dan ikun gvern ġdid immexxi minnu li jagħti lill-poplu dak li hu tal-poplu.